Earth Garden għalija personali huwa għal-qalbi ħafna. L-idea tal-festival nibdet wara li Tribali kienu taw kunċert ħaġarqim fit-2006. Insert attenda Desmond Vella, li sfortunatament wara li bnejna l-festival ħallina. U kien Desmond li ra dik x-xena tiġri qudiemu u kien għalhekk li tħajjar li nagħmluha fuq skala nazzjonali. Earth Garden wieħed mill-akbar festivals ta' Malta għal mużika alternattiva jirritorna fil-bidu ta' Ġunju. Malta Arti jagħti ħarsa lejn se jkun qed joffri il-festival din is-sena. L-edizzjoni ta' dis-sena Earth Garden huwa previst li jkun l-akbar wieħed li kellna. Għandna 4 stages prinċipali fejn għandna ħafna artisti minn barra minn Malta, ħafna minnhom konna kważi 200 ruħ li ġejjin minn barra minn Malta, mixtutna. U ovvjament għandna il-krem dal-krem ta' Malta wkoll. U għall-ewwel darba dis-sena wkoll għandna skate park għaż-żgħażagħ. Naħseb ħassibu xi ħaġa għal kulħadd. U naħseb l-iktar ħaġa li hija favorita għalina li bdiet mill-bidu Earth Garden huwa il-market. Jiġifieri għandek kważi jekk mhux iktar minn 50 stall differenti fejn tista' ssib u tixrab affarijiet li ma ssibu forsi imkien iktar u wkoll il-camping tagħna. Issa introduċejna il-glamping li huwa għal min ma jafx x'inhu glamping. Huwa camping li wara 15 sena esperjenza derna li stajna nagħmluha din. Huwa luxury camping, jiġifieri tkun tinda kbira, issib kollox less, ikollok il-mejda, tapit, you name it. Li kanna feedback vera sabiħ fuq ukoll. Is-sena l-oħra ċelebrajna il-15 sena anniversarju u wara sentej ta' Covid. Tistgħu timmaġinaw ix-xewqa tan-nies u kellna ovvjament rekord kbir. U bħala ringrazzjament wara 15 sena għamilna b'xejn u kien record breaking is-sena l-oħra bħala 15. Din allura dis-sena hija il-16 sena anniversarju tagħna. Tajjeb ngħidu wkoll li min jiġi Earth Garden jinduna kemm ikun hawn barranin, jiġifieri aktar minn 50% minn kull pajjiż. Dik tagħmlu rik bħala festival, għandek kulturi differenti. U anke tinduna huma nies li jmorru festivals normali kif jilbsu, jiġu preparati. U naħseb dik hija sabiħa. U tagħmlu Earth Garden uniku u dejjem kiber tul iż-żminijiet b'dal mod. Peress li għandna diversi areas differenti, ħajkonna diversi ġeneri ta' mużika. Fuq root stage jispikka ħafna il-world music fejn anke Tribali għaw taħt dik il-kappa. Għandek ukoll il-reggae, għandek il-funk, għandek il-blues, għandek il-hip hop ukoll u għandek il-dub. So daw kollha jispikkaw fuq il-root stage. U mbagħad għandna areas oħrajn bħal Electronic Sphere u Strawberry Fields fej il-ġenru tal-mużika jkun iktar fej jidħol dance music, psychedelic music, house music. U mbagħad ovvjament il-parti tal-jamming session, il-music playground, hija open according il-feel li jkun għaddej dak il-ħin. Festival ħajsir fuq 3 ijiem, il-ġimgħa s-sibt u l-ħadd, it-tnejn, it-tlieta u l-4 ta' Ġunju, 2, 3, 4 Ġun. Il-ħinijiet li jiftħu huma differenti, il-ġimgħa niftħu mill-5 lem, mentri s-sibt u l-ħadd niftħu mis-satejn il-qudiem. Ikun hemm attivitajiet kontinwi, pereżempju mis-satejn lem jibdew l-acoustic sessions taħt l-Enchanted Forest. Ikun hawn attivitajiet għat-tfal ukoll, għax aħna jattendu ħafna familji bit-tfal, allura għandna il-fun park apposta għat-tfal. So, min irid iktar informazzjoni jista' jsibha minn fuq Facebook, Earth Garden Festival, jew inkella l-website li għandek id-dettall il-programm mill-bidu sal-aħħar fuq earthgarden.com.mt. U hemmhekk isibu l-informazzjoni kollha li hemm bżonn.